Nsellem lis-semmija kollha tal-Kamra Sportiva. Jiena ħanamel l-analisi tal-partita tal-logħba li Manchester United irbaħna bl-iskor ta' 2-0 home kontra Everton u nixtieq nibda hekk. Kull min isegwi il-futbol Ingliż bħali kulħadd jaf li t-timiet ta' Sean Dyche huma bbażati fuq saħħa u logħob bil-kontrattakk. Jiena stennejt li Manchester United ħan attakkaw kontinwament lill-Everton tul id-90 minuta però ġara l-kontra għaliex kemm fl-ewwel taqsima kif ukoll fit-tieni taqsima tista' tgħid li Everton bdew jattakkaw huma u bħala possession żgur li kienu superjuri fuq Manchester United. Però il-riżultat tal-partita irrifletta mod ieħor. Għax ġiet naħseb jien fil-fema tiegħi daw it-3 punti jiswew mitqlu deb u fl-aħħar mill-aħħar mhux kemm tattakka li iżda li ġib ir-riżultat u llum hekk ġara. Nemmen li dan ir-riżultat ħajolli daqsxejn il-moral wara t-telfa tal-ħadd li għadda kontra Manchester City fil-kampjonat kif ukoll issa ġejja logħba kruċjali bħala da ġimgħa il-kwarti tal-finali tal-FA Cup kontra Liverpool. Barra minn hekk fuq din il-partita nixtieq ngħid li Erik ten Hag kif qal ilbieraħ fil-press conference ħajkollu għad-dispożizzjoni lil difensur Harry Maguire, lil fullback Aaron Wan-Bissaka u lill-attakkant Rasmus Højlund li fil-fema tiegħi dawn it-tliet players żgur xi ħin jew ieħor fil-partita kontra Liverpool ħajkunu involuti. Nerġgħu ngħaddu għall-partita tal-lum li kellna kontra Everton. Naħseb kienu l-episodji tal-penalties li ddeċidu l-logħba li rebaħhom żewġ penalties mirbuħa miż-żagħżugħ Alejandro Garnacho li ġie vvotat bħala l-plejer tal-partita li anke jiena naqbel ukoll għax kienu tista' tgħid il-fatturi ewlenin ta' din ir-rebħa. Dawn il-penalties ġew skurjati minn Marcus Rashford u Bruno Fernandes li jiena fil-fema tiegħi naħseb dawn iż-żewġ senaturi tista' tgħidilhom fit-tim ta' Manchester United mhux qed narhom xorta jilagħbu għall-altezza li nafuhom. Barra minn hekk bilt ħafna mal-formazzjoni li Ten Hag ġiret nirreferi għall-11 li lab għax biex nirrimarka il-11 inizjali li bdew illum kienu l-istess 11 li labu kontra Manchester City ma naħseb għal-players li kellu għad-dispożizzjoni tiegħu Erik ten Hag naħseb li daw kienu laqwa 11 jiena fil-fema tiegħi anke bħala sostituzzjonijiet ukoll rajnihom saru tard fil-partita iż-żewġ inklużjonijiet li kellna ta' Sofjan Amrabat u Anthony fejn kienet il-logħba tista' tgħid li hija diġà magħluqa. U naħseb li jiena overall bħala prestazzjoni m'iniex kuntent, imma nerġa' ngħid li jirbaħ tot. Rajna anke f'nofs il-ground Casemiro llum ma kienx għamel ċertu żbalji li ma tistennihomx minn għandu. Anke eżempju fuq wara pereżempju jitilfu il-difensur kemm Johnny Evans jidher li issa nispera li jkollna difensuri għad-dispożizzjoni biex ma jilabxu mal-formazzjoni inizjali għalkemm għall-età tiegħu qed jagħmel li jista' ma x'qed isiru ċertu żbalji anke jaqbduh
bil-ġirja qed ibati ħafna u anka il-fullback għalkemm kellu partita tajba llum naħseb jiena li għandna problema ta' left back għax Lindelof xorta nippreferi li kieku jilab bħala difensur ċentrali. Fuq nota pożittiva naħseb illum reġa' kellu logħba oħra tajba Diogo Dalot li qed jibqa' jikkonferma l-konsistenza tiegħu matul dan l-istaġun u jiena naħseb meta jasal lejn l-aħħar tal-istaġun il-verdetti tiegħi għall-plejer tal-istaġun naħseb li għandu jkun Diogo Dalot. Ukoll ħaġa li qed nara pożittiva hija l-goalkeeper Andrea Onana li issa jsu qed jiġib ċertu konsistenza illum apparti li kien tajjeb kif nafuh b'saqaħ rajni ħanka bħala ħruġ fil-lasta qed ikun ikollu kmand tad-difiża wkoll jalla jibqa' daw il-performances anke l-logħba preċedenti ma' City għalkemm għal atlet goals Andrea Onana kien tajjeb. Fuq Andrea Onana fimnina wieħed minn dawk forsi hawn min mhux ħaqbel miegħi li jiena xtaqtu ma' Manchester United, imma naħseb jien li xtaqt kien li t-tranzizzjoni bejn biex niftehmu biex jieħu postu ma' United Andrea Onana setat saret kif ġrat ma' Inter ma' Andrea Onana wkoll l-istess kien beda l-istess daqsxejn ħanuża l-kelma bl-Ingliż shaky għax ovvjament kellu lil Handanovic li kien il-goalkeeper titolari ta' Inter. U naħseb li United alright għalkemm sewwa investew f'Onana forsi anke li ma naqbilx li stetta jinġib dak il-valur. Naħseb li kollu bżonn goalkeeper miegħu biex jagħtih daqsxejn competition għax da tista' tgħid il-lob kollu dejjem hu l-lab. Ġifieri l-unika logħba li ma labxu għax ma kienx dispost. Għax il-bqija dejjem anke meta labna ħansemmi ma' Wigan li huma tim ta' League One fl-FA Cup ukoll lilu lab preferej lab lilu Ten Hag. Rigward Ten Hag naħseb jiena li ħaġa li tinkwetani li qegħdin f'Marzu u qatt mhux nara dak l-istil tal-logħob li aħna mdorrin il-United. Ġifieri dak l-istil tal-logħob tal-attacking football, speċjalment home, qed imbagħtu mat-timijiet kollha ġifieri illum deret biċ-ċar għax Everton ilhom ma jilħqu jidhirli xi 10 partiti u batejna ġifieri naħseb jiena ma tantx qed nara improvement. Avolja biex ngħidu kollox meta dew jidħlu l-players lura issa wejbek fi frar bdejt nara daqsxejn progress, imma klabb bħal United nistenna li mhux 11 player ikollu ma jkollu tal-inqas 18-20 player ta' livell biex almenu jien naf ħanerġa' nsemmih li nsemmih f'kull analiżi Luke Shaw almenu jkollok replacement sura ta' nies li sfortunatament m'għandniex. U anke bħala stil tal-logħob mhux qed naraw dak il-logħob jekk inti tittirbaħ f'dak il-livell naħseb li jiena tittilab dak il-futbol li tpaxxi l-partitari mhux qegħdin marzu u għadna ma sibniex dik il-formazzjoni li bda tgħid dawk il-11 li meta jiġi min jiġi speċjalment home ġew Old Trafford inkunu dominanti. Jiddispjaċini nara t-tim hekk għax ovvjament jiena nikkritikah il-Ten Hag ma nixtieqx li noqogħdu kull sena sentej inbidlu l-coach. Avolja fadallu dal-istaġun Ten Hag jista' jdawwar l-affarijiet għax jekk nirbħu l-FA Cup u forsi jsir miraklu niġu raba post naħseb jiena li
l-owners il-ġodda, il-co-owners biex inkun preċiż, jagħtuh ċans. Imsa naraw, naħsbu għal-logħba li ġejja kontra Liverpool li jiena nixtieq li din il-partita nikkummentaħħa live mal-YouTuber li ieħor Julian Grishti. Ovvjament hu għandu l-femit tiegħu u jiena ovvjament issa naraw l-andament tal-partita. Jiena ħanalaqgħu rigward l-analiżi tiegħi, ħanaddu għal-moment ta' pubbliċità u mbagħad jidħol l-editur Antonello Abela li jagħti l-kummenti tiegħu dwar il-partita Bologna kontra Inter. Il-lejl it-tajjeb, glory glory Man United. Il-fantazija u l-ispettaklu jiltaqgħu għand Game Breaker permezz tal-aħħar żewġ logħbiet li ħarġu fuq il-pjattaformi prinċipali tal-PlayStation u Xbox, Final Fantasy Rebirth u WWE 2K24. Dawn il-logħbiet issa jinsabu disponibbli fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara fejn bħas-soltu intom tistgħu tilqgħu bl-aqwa servizz li l-istaff tagħna lest joffri. Konferma oħra tal-versatilità u ta' kwalità dejjem aħjar li żżomm il-Game Breaker bħala l-aqwa logħob tal-PlayStation ġewwa Malta. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Bologna xejn, Inter wieħed. Non ci prendono più! Non ci prendono più! L-arbaħna din non ci fermano più! Rebħa importantissima ġo ground diffiċli kontra tim li tagħna ħartajn għal darba tnej tant li tellifna it-treble potenzjali nis-sena. Biftijaj. Illum għamilna pass l-aħħar pass fil-fema tiegħi biex verament nibdew il-festeġġamenti, il-countdown għal-festeġġamenti tal-Scudetto. Logħba illi ġiet deċiża fl-ewwel taqsima b'daqqa ta' ras eċċellenti ta' Bisek minn assist għal baċo kif jgħidulu ta' Bastoni wara taqsima fejn l-Inter keda ħafna mill-possess tal-ballon. Il-Bologna kellha ċansijiet tagħha wkoll f'din l-istess taqsima il-Sommer
ukoll kellu jintervjeni f'kut bomba ta' Ferguson u mbagħad fit-tieni taqsima litteralment irreżistejna l-assalt. Biex hekk ħadna 3 punti importantissimi li bihom nistgħu nibdew il-countdown għal festa Scudetto. Jiġifieri, jien personali ma kontx nemmen li se nirbħu ġo Bologna, llum kont qed nemmen li se nwaqgħu il-punti. Il-bambin rrid illi dan ma jsirx. Formazzjoni illi rat il-Ċelanoglu Turam u ċerbi jibdew jirritornaw mill-bidu, jibdew ukoll iġibu naqmeċ practice qabel għall-lobit importanti li ġejjin. Ħadd pjaċir li ġi konfermat Sanchez għaliex kien ħaqqu l-gawd wera li kien ħaqqu li Mkhitaryan reġa' kien titolari. Jiena nħoss li Mkhitaryan kien ħaqqu u għandu bżonn naqa' turnover. Tlifna ballun ta' Barella fl-ewwel 10 minuti. Biss ir-rebħa ġiet minkejja l-assalti kollha, l-irwifen kollha, l-biki ta' Thiago Motta, għax ħaseb li jridu fl-aħħar bdejna nagħmlu simulations u naħlu l-ħin. Issa tibda tisma' lil bikkejja jgħidulna Marotta lejk u sebaħu dalab x'Marotta lejk l-aħwa, x'Marotta lejk toqgħodu kwieti. It-tieni kampjonat li rbaħna b'mod dominanti f'dan l-aħħar 4 snin. Oqgħodu kwieti simgħu minni. Morru krepaw. Speċjalment dawk li rridu nilagħbuhom fil-21 ta' April. Għassa nagħmlu waħda tinkiteb minn fuqkom. Oqgħodu kwieti. Marotta lik, Marotta lik. Kampjonat illi logħba wara logħba qed nuru biċ-ċar li l-Inter ħaqqa tirbħu hands down kif qed tagħmel dis-sena. Marotta lik. Ja ħasra. Lejn il-bqija fimni. Meta tqis l-avversarju, ground diffiċli, it-temp li mexx kienet ix-xita, issa kellna din inġeri ta' Arnautovic ukoll irridu naraw naqa' kemm u kif ħadd affettwa l-attakk. Għandna nqisu ruħna sodisfatti b'din ir-rebħa kbira illi għamilna illi issa tellat tal-18 punt fuq l-avversarji u kompli tressaqna iktar lejn il-matematika għal dik it-tieni stilla li verament ħaqna. U forsi hemm min qed beda jagħmel kalkoli meta rridu nieħduh, jien ħankun onest magħkom. Laqqas irrid nieħdu fid-derbi tal-kampjonat, jiena rrid nieħdu ġimgħa qabel. Ġimgħa qabel irrid nieħdu l-kampjonat ħalli mbagħad huma jkollhom bil-fors tkun l-ewwel logħba tal-Inter bħala Champions. U jkollhom bil-fors jagħmlulna l-Guard of Honor. Bil-fors. Jiġifieri. Imma llum Voldiri minn qalbi grazzi ragazzi, grazzi Inter ta' din ir-rebħa fundamentali li ġibna. Parentesi żgħira dan il-video qed jiġi rikordjat ftit mumenti wara li rajt il-logħba Bologna Inter b'ripetizzjoni għaliex minħabba u hawnhekk għandu wkoll il-menżerx nagħmel lil-Lega Calcio. Tajtu ilna l-ġimgħa tafu li għandna gwerra ġejja ġo Madrid tal-logħba sa vera li jiena rrid tal-ġimgħa biex ma taħbatlix mal-Grand Prix tas-Sawdi. Imma tajtu ilna l-ġimgħa din logħba. Kien ikollna ġurnata ekstra biex nippreparaw il-gwerra li se jkollna nhar l-erba' li ġej ġo Madrid. Għax vera għandna ġiex riżultati favorina, ma l-Atletico kif jgħidu t-Taljani venderanno cara la pelle. Le, hija ma tantx għandi xi nżid fuq din il-logħba. Grazzi ragazzi. It-tieni stilla qiegħda viċin iktar ċo l-matematika xhiela li hija illi ilna li rbaħna minn dur baħna fl-Olimpico. Voldiri
Issa ħarsitna tmur għal dik il-logħba li jien qed inqis bħala gwerra li ħajkollna nhar l-erba' ġewwa il-Metropolitano ta' Madrid fejn l-Inter irridu nilagħbu mal-Atletico. Vantaġġ ta' wieħed b'xejn nidġestixxu imma emnuni ħatkun logħba taħraq, logħba tal-biża', logħba fejn Simeone ser jagħmel min kollox biex jipprova jdawwar ir-riżultat voldiri issa sta li Inzaghi u għat-tim tiegħu biex joħorġu bi pjan ħalli l-Inter inkomplu l-ħolma Ewropea. Jiġifieri għalkemm jiena ili ngħid u għadni ngħid illi din is-sena se nieħdu ċ-Champions League, għall-inqas dik l-opinjoni tiegħi, issa jaf mhux jaf la ninqalgħu qed inlesti ruħi li nara ħafna minnkom is-segwaċi tiġu sellmuli eccetera, eccetera. Imma dik hija storja oħra. Mela, jiena dak li kelli xi ngħid fuq din il-logħba, grazzi tmur l-sponsors tagħna li huma il-Catalan Spaces, Gamebreaker u The Barber u minħeġġitkom biex tużaw is-servizzi tagħhom għaliex indirettament ukoll tkunu qed intgħinu l-Kamra Sportiva tkompli ittella l-produzzjonijiet tagħha tista' tgħid ta' kuljum. Infakkarkom ukoll li dan il-programm jinsab ukoll disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna, daqstant subscribe ħalli ma titilfux xejn minn dak kollu illi nkunu qegħdin intellaw. L-appuntament tagħna magħkom huwa għal-lejla f'8:30 fejn fost l-oħrajn se jkollkom terġgħu titqannew b'wiċċi il għaliex fost il-ħafna logħbiet li se niddiskutu se nkollna wkoll il-post race show tal-Grand Prix tal-Arabja Sawdija, però tid-darba se jkun qed imexxi Andrew u mhux jien prattikament se nkun il-barri kellu tas-sitwazzjoni imma fuq it-tellieqa nitkellmu l-lejla live fit-8:30. Take care, il-ħadd it-tajjeb il-kulħadd u niltaqgħu l-lejla. Qas ninsa i campioni dell'Italia siamo noi!